F'inqas minn 50 jum wara l-qtil tal-blogger Caruana Galizia, il-Pulizija bl-għajnuna ta' esperti barranin waslu għall-arrest ta' 3 irġiel nhar l-4 ta' Deċembru. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ssaħħu li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Dan fil-waqt li l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-akkużati l-aħwa Alfred u George De Giorgio magħrufa bħala l-Furu ċ-Ċiniż flimkien ma' Vince Muscat il-Koħħu tinstab fi stadju avvanzat ħafna. Qtil li jidher li ġippjanat f'dawk li kienu l-imħażen tal-patata fil-Marsa. Fil-qorti ħareġ li kien fl-eqel tas-sajf tas-sena l-oħra li l-akkużati bdew isegwu l-passi tal-blogger. Ingħad li dakinhar tal-qtil Alfred De Giorgio u Vince Muscat bdew isegwu lil Caruana Galizia fil-bidnija waqt li George De Giorgio allegatament attiva l-bomba li twaħlet mal-karozza permezz ta' messaġġ minn fuq dajsa fil-Port il-Kbir. Matul din is-sena fil-qorti ħareġ kif il-Pulizija immexxija mill-ispetturi Keith Arnaud u Kurt Zara mill-iskwadra tal-omiċidi flimkien ma' uffiċjali mill-Federal Bureau of Investigation, l-FBI u l-Europol kienu waslu għall-akkużati permezz ta' informazzjoni miġbura mit-torrijiet ċellulari fl-inħawi tal-bidnija u l-Port il-Kbir. Tant li waqt l-investigazzjonijiet bdew jiġu nnotati set ta' numri tal-linji ċellulari li kienu flimkien f'ħafna ħinijiet, fosthom fl-inħawi tal-bidnija fil-lejl u dakinhar tal-qtil u anke fil-jiem ta' qabel. B'dawn il-provi fidejh il-maġistrat inkwerenti ħareġ il-mandat tar-arrest biex f'operazzjoni kbira ġew arrestati 3 akkużati flimkien ma' 7 persuni oħra qrib tagħhom. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda bdiet tinġabar quddiem il-maġistrat Claire Staffraġ Żammit fl-aħħar tas-sena illi għaddiet. Peter Caruana Galizia xedt fil-qorti li fil-ġurnata ta' qabel id-delittu fil-lejl li fih twaħlet il-bomba, ibnu Matthew Caruana Galizia ħalla l-karozza tommu barra r-rixtellu tad-dar, dan għal kuntrarju ta' dak li kienet tagħmel Daphne. Minkejja l-proċeduri fil-qorti tul is-sena kienu bosta l-esponenti tal-oppożizzjoni li ppruvaw ixxekklu l-investigazzjonijiet b'dikjarazzjonijiet irresponsabbli, inkluż fil-Parlament.